Il-Gvern ħabbar ftehim flimkien mal-Caritas b'investiment ta' 3 miljun euro fuq 3 snin sabiex ikun qed jiffinanzja l-operat taċ-ċentru tal-Ibwar fis-Siġġiewi immexxi mill-Caritas. Dan tħabbar f'konferenza tal-aħbarijiet l-4 wara nofsinhar ġewwa l-istess ċentru tal-Ibwar li jilqa' fih dan adolescenti sabiex jiġu riabilitati mill-vizzju ta' droga. ċentru li nbena wkoll b'investiment ta' 4 miljun euro mill-Gvern sabiex joffri l-aqwa programm ta' riabilitazzjoni. Fil-fatt dan iċ-ċentru jinkludi b'kollox 14-il sodda filwaqt li jiġu offruti programmi ta' matul il-jum għal massimu ta' 10 adolescenti li mhux bil-fors iridu jorqdu fir-residenza. Is-Segretarju Permanenti fih dan il-Ministeru Mark Musu qal li dan it-tip ta' ftehim se jkompli jsaħħaħ ir-rabta eċċellenti tal-Gvern mal-Caritas. Musu saħaq li dan il-ftehim huwa wieħed minn ħafna li mhumiex sempliċiment donazzjonijiet iżda l-qofol tal-ħidma tal-Ministeru fil-qasam soċjali. Fil-fatt bħala Ministeru għandna 33 ftehim bħal dan ma' 25 għaqda volontarja differenti li b'kollox allura dan ifisser investiment soċjali ta' aktar minn 10 miljun euro fis-sena. U meta qed insemmi dawn l-ammonti qed neskludi il-ftehimiet hemm madwar 13 oħra li jkopru s-settur tad-diżabilità. Ovvjament minħabba li s-settur tad-diżabilità issa huwa taħt Ministeru ieħor, hemmhekk hemm 13 ftehim ieħor u hemm investiment soċjali ta' aktar minn 8 miljuni oħra. Id-direttur tal-Caritas Anthony Gatt esprima sodisfazzjon tiegħu għal dan il-ftehim u sostna l-importanza ta' dan iċ-ċentru għaż-żgħażagħ li jmissu mal-problemi ta' droga. Tenna wkoll il-flessibilità li joffri fosthom fil-qasam edukattiv. Dan hekk kif dawk iż-żgħażagħ li jkunu qed jagħmlu l-programm jistgħu jattendu wkoll għal korsijiet akkreditati sabiex ma jitilfux żmien mill-vjaġġ edukattiv tagħhom. Ovvjament ikollhom l-għodot biex jistgħu jkomplu jistudjaw. Ġifieri jekk iridu jkomplu l-MCAS pereżempju għandhom accreditation ta' courses li marru l-MCAS u komplew mixin mhux reġgħu bdew from scratch. Il-kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għas servizzi ta' ħarsien soċjali Alfred Grixti tenna kif studju tal-Espat wera kif żgħażagħ Maltin ta' 16-il sena naqsu l-użu tal-alkoħol, tas-sigaretti, il-ħaxixa, l-ecstasy u l-kokaina bejn l-2015 u l-2019 fost oħrajn. Madankollu tenna li l-ħidma ma tista' tieqaf qatt. Min-naħa tiegħu il-Ministru għall-Familja Drittijiet tat-Tfal u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon sostna li dan l-investiment ikompli jikkonferma kemm dan il-Gvern jimpurtah minn soċjetà inklusiva. Tenna wkoll li qed fadal xi jsir sabiex kemm jista' jkun jonqos in-numru ta' żgħażagħ li jiġu bżonn dawn it-tip ta' programmi. Imma nħarsu l-qudiem illi nagħmlu proġetti oħra u jimpurtana anke minn dawk il-ftit. Għax dik hija meta inti temmen fin-nies, tkun għan-nies u tinvesti fin-nies. U kull wieħed u waħda minna għandu jkollna dak il-maximum.